Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn bħal qbija tal-Kabinett ta' Robert Abela baqa' evażiv meta ġie biex iwieġeb lil ġurnalisti rigward id-data ta' meta se tkun qed issir l-elezzjoni ġenerali. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu il-Ministru għas-Saħħa ġie mistoqsi jekk issa wara li ġie mħabbar il-baġit għas-sena d-dieħla u se jkun qed jagħti tal-inqas indikazzjoni dwar meta se tkun qed tiġi msejħa l-elezzjoni ġenerali. Madankollu Fearn bħal don Nutella ħajt qudiemu u bitbissima sarkastika għall-aħħar ħarab milli jwieġeb. Imqarreb skili jew indikazzjoni jekk hux ħajsir f'Novembru jew l-elezzjoni, grazzi. Maestra, imma le mhux se ngħidlek. Bil-frażi nice try imma le mhux se ngħidlek, Chris Fearn kompla jixħed dubji fl-imħuħ tan-negozju ċittadini Maltin u Awċin li diġà jinsabu taħt pressjoni wara aktar minn sena u nofs ħabtu wiċċhom ma' pandemija li xeħtet lil bosta arkubtejhom ekonomikament kawża wkoll ta' deċiżjonijiet żbaljati li ttieħdu fil-kuruduri ta' Kastilja. Għalaqstant, News reġa' staqsa id-domanda li għaliha teħdix tweġiba sempliċi ta' iva jew le jekk l-elezzjoni ġenerali u se ssir ix-xahar id-dieħel. Fearn jisħaq l-ovvju li għandha ssir sas-sajf fil-waqt li attakka lil Partit Nazzjonalista. Iżda, xorta waħda, ħarab milli jwieġeb b'mod dirett. Rigward l-elezzjoni li l-kollega qedlu nice try imma minix se ngħidlek. Ovvjament in-negozji diġà għandhom id-dubji u għandhom il-pressjoni bil-Covid. Nimmaġina li l-ironija f'dan il-każ ma tidħolx ħassir jew le. Ħanibda bl-aħħar waħda. Aħna l-elezzjoni ngħiduha meta jkun fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċin. Francesco Catania, għal Net News.